Avviż ta' allert maħruġ mill-Ambaxxata Amerikana f'Malta jwissi liċ-ċittadini madwar id-dinja dwar il-perikli li jeżistu fiż-żona ta' Paċiville. Dan l-avviż li nxteret mal-erba' tirjieħ tad-dinja jiddeskrivi lil Paċiville bħala post mingħajr sigurtà ta' xejn, posti li fih jiġi kkunsmat ammont eċċessiv ta' alkoħol kif ukoll posti li fih ir-rata ta' kriminalità hija għolja ħafna. L-appell isemmi sansitra kemm din iż-żona f'pajjiżna hija bejta ta' attività illegali ta' droga, vjolenza, kif ukoll jiddeskrivi l-bouncers li jaħdmu f'din iż-żona bħala persuni li faċilment jaqgħu l-inkwiet. Biex isaħħaħ dawn l-argumenti l-avviż tal-Ambaxxata jsemmi l-qtil tal-imprenditur Ugo Ketkuti, kif ukoll l-attakk li sofra ċ-ċittadin Amerikan minn bouncer li jaħdem fi stabilment f'Paċiville. F'dan l-appell iċ-ċittadini nataw ukoll pariri x'għandhom x'jagħmlu jekk isibu ruhom f'Paċiville fejn fost oħrajn qed ikun suġġerit biex wieħed joqgħod attent kif jimxi kif ukoll biex jevita konfrontazzjoni. Illum bil-midja soċjali dawn it-tip ta' appelli u avviżi jinfirxu mad-dinja kollha f'ħakkatajn. Ħafna jemmnu li huwa ferm importanti li tissaħħaħ aktar is-sigurtà u jkun hemm aktar infurzar f'Paċiville ħalli jkun assigurat is-serħan tal-moħħ. Dan fost l-oħrajn b'investiment aktar b'saħħtu fil-korp tal-Pulizija.